Żvolta importanti f'nofs kampanja elettorali dan kif il-mexej Laburista Robert Abela ma ċaħatx li ltaqa' waħdu, jiġifieri mingħajr xhieda ma' kontrabandist. Il-ħamis filgħodu l-Midja Indipendenti staqsiet lil Abela jekk jiġħadx li ltaqa' ma' kontrabandist f'laqa bejnu u bejn din il-persuna biss mingħajr xhieda ta' x'intqal matul il-laqa. Għal din il-mistoqsija minflok ċaħat kategorikament, Robert Abela wieġeb illi hu jiltaqa' ma' ħafna nies minħabba l-kostitwenza tiegħu. Tista' tgħidilna jekk qatt iltqajx ma' xi ħadd akkużat il-qorti bil-ħasil ta' flus u kontrabandu u jekk iva min kien preżenti għall-laqgħa? Il-xogħol ta' kostitwenza ilaqqak ma' ħafna nies, issa mbagħad x'tagħmel wara li tkun iltqajt? Hija dik li tiddistingwi. Dan il-persuna li ntqajt miegħu inti, ntqajt miegħu waħdek, ntqajt bil-preżenza ta' Chief of Staff mal-Ministri, għax u din l-idea li hu preżentalek, vera li mbagħad wara preżentajt għal terzi, ħabba li għoġbidek? Le, il-kollega tiegħek saqsini. Ħanwiġbek mill-ewwel, il-kollega tiegħek saqsini jekk qatt iltqajt ma' persuni li għandhom akkuża ta' ħasil ta' flus li minnhom ġewwa pajjiżna hawn mijiet. Tweġiba li minflok qatlet kull dubju għajmed b'mod inevitabbli aktar suspetti u mistoqsijiet partikolarment wara li ftit tal-jemilu l-istess Robert Abela kien qal li ltaqa' mal-akbar kontrabandist fl-istorja ta' pajjiżna li ma' persuna mhux tal-li Abela baqa' ma semmiex tal-li l-istorja ma baqax isemmija. Il-ġurnalisti tal-Midja Indipendenti staqsow lil Robert Abela wara li fl-aħħar sigħat l-avukat Jason Azzopardi allega fuq il-midja soċjali illi wara li kien informat minn diversi persuni inkluż Ministru sedenti iltaqa' waħdu ma' persuna akkużata b'kontrabandu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Allegazzjoni li sal-lum Abela għadu ma ċaħadix.